Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Kif intom illum? Rajtu il-kalendarju? Rajtu li ma ġurnata qed jimmarka? Qed jimmarka l-ewwel ta' Novembru. L-ewwel ta' Novembru hija ġurnata importanti ħafna. U tafu għaliex? Fl-ewwel ta' Novembru niċċelebraw il-festa tal-qaddisin kollha. Bl-Ingliż jgħidula All Saints Day. Imma xi tfisser il-festa tal-qaddisin kollha? F'din il-festa niċċelebraw lil dawk in-nies twajba ħafna, insejħulhom qaddisin, li f'ħajjithom għamlu ħafna ġid madwarhom u għenu lil ħafna nies fil-bżonn. Qaddis huwa xi ħadd li juri imħabba jagħti l-għajnuna u jkun ħabib twajjeb. Ejja ngħiduhom flimkien dawn il-kliem. Imħabba, għajnuna, ħbiberija. Proset tassew. Issa, hawn Malta aħna kburin sew b'San George Preka, l-ewwel qaddis Malti. Tafu min kien San George Preka tfal? San George Preka kien għallim qalbu tajba ħafna, iħobb li tfal u jismagħhom u lesbix jgħinhom kull ħin. San George Preka għallim lil ħafna tfal u nies kif jistgħu jgħinu lil xulxin u jgħixu ħajja tajba. Aħna wkoll nistgħu nkunu qaddisin żgħar tafux. Billi nagħmlu ġesti żgħar li bihom ngħinu lil ħaddieħor. Naqsmu xi ġugarelli ma' xi tfal li ma jkollhomx. Ngħinu lil xi ħadd, ngħidu jekk jogħġbok u grazzi, u meta naraw lil xi ħadd ngħidu bonġu u nxejrulu. Kollox jibda minn affarijiet żgħar. Ngħinu lil xi ħadd. Ngħidu jekk jogħġbok u grazzi. Nferħu lil ħaddieħor. Ngħinu lil xi ħadd. Ngħidu jekk jogħġbok u grazzi. Nferħu lil ħaddieħor. Zizi u sħaba qegħdin waqt il-break tal-iskola. Min qed jilgħab bil-ballun, min qed jitkellem ma' xulxin u min qed jitrejjaq b'xi ħaġa tal-ikel. Zizi poġġiet bil-qiegħda u ħarġet il-kaxxa tal-ikel mill-basket. Lesta biex tibda tiekol. Ma' ġenba ġej ipoġġi tifel ċkejken. Zizi ma tafux lil dan it-tifel. Dan it-tifel għandu l-basket wara daru u l-kaxxa tal-ikel f'idu. Qed jipprova jissara biex jitla' fuq il-bank. Dan it-tifel ċkejken jispiċċa jwaqqa l-ikel kollu fl-art. Miskin, issa qassa jkollu x'jiekol. Imma Zizi qalba tajba, mill-ewwel toffri ftit mill-ikel tagħha lil dan it-tifel. Proset Zizi, meta naqsmu ma' ħaddieħor kulħadd ikun kuntent. Xi drabi jiġri wkoll li xi ħadd ikun waħdu, bla ma jkollu lil ħadd ma' min jilgħab miegħu. Proset Tetu u Nunu. Meta nistiednu lil xi ħadd jilgħab magħna, inkunu qed nuru ħbiberija u mħabba. U xi drabi xi ħadd ikollu bżonn ftit għajnuna biex isib fejn irid imur. Proset tassew Kika, meta ngħinu lil xi ħadd, anki xi ħaġa żgħira ħafna, jaf nagħmlu differenza kbira. Ejja nilagħbu logħba żgħira flimkien. Għandi 3 stampi x'nurikom. Kull stampa se turi lil tfal li jagħmlu xi ħaġa u aħna rridu nażlu jekk li qed jagħmlu da tfal turi xi mħabba u ħbiberija jew le. Fl-ewwel stampa qed naraw tifel li qed jgħin tifel ieħor jaqfel il-lazz tas-sarbun biex ma jaqax. X'taħsbu? Hija xi ħaġa sabiħa li qed jagħmel dat tifel jew le?
Proset, dat tifel qed jagħmel ġest sabiħ, qed juri imħabba u ħbiberija lil dak it-tifel ieħor. Ejja naraw stampa oħra. F'din l-istampa qed naraw tifel li waqgħulu l-kodba fl-art u hemm tifla qed titħaq bih. X'taħsbu? Taħsbu li dak li qed tagħmel din it-tifla juri mħabba u ħbiberija? U żgur li le. Meta xi ħadd jiġilu xi ħaġa, mhux talli m'għandniex nitqu bihom, imma talli għandna naraw jekk nistgħux ngħinuhom f'xi ħaġa. Bħal dan nara, hekk ħafna jisbaħux. Din it-tifla issa qed tgħin lil dan it-tifel jiġbor il-kodba li waqgħulu mal-art. Kemm hu sabiħ meta ngħinu lil xulxin. Ħanurikom xi eżempji oħra ta' kif nistgħu ngħinu lil xulxin fil-ħajja ta' kuljum. Nagħtu tannieqa lil xi ħadd li jkun jidher imdejja. Noffru l-għajnuna tagħna fid-dar. U anke meta nisilfu xi ġugarelli lil xi ħbieb. Niftakru li qaddis huwa xi ħadd b'qalb tajba u jgħix ħajtu jagħmel il-ġid. U aħna wkoll nistgħu nkunu bħalhom b'ġesti żgħar ta' mħabba, għajnuna u ħbiberija. Kull darba li naqsmu, ngħinu jew inkunu ħbieb tajba, qed ngħinu biex ikollna dinja aħjar. Narawkom tfal. Ngħinu lil xi ħadd. Ngħidu jekk jogħġbok u grazzi. Nferħu lil ħadd ieħor. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera